Il-Partit Nazzjonalista talab lill-ħaddiema tal-mezzi tax-xandir tal-Partit jinsew is-salarji tagħhom għal Lulju u Awwissu. Da minkejja li fl-aħħar jumejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista u s-Segretarju Ġenerali sostnew li l-Partit se jkun f'qagħda finanzjarja sostenibbli sal-aħħar tax-xahar. Il-ġurnal Times of Malta u sorsi qrib One News jikkonfermaw li f'laqgħa li saret nhar it-tnejn Chris Said għal il-ħaddiema li se jkollhom l-għażla li ma jeħdux il-paga tal-aħħar xarejn u jeħduha meta jitilqu għall-impjieg ieħor jew inkella meta jirtiraw. Dan fil-waqt li l-paga ta' Ġunju se titħalla start dan ix-xahar. Kien f'Aprili li għadda li 150 ħaddiem ġew infurmati li ma kinux se jirċievu s-salarji tagħhom fil-ħin. Minn dak iż-żmien il-pagi bdew isiru barretrati u bi flus kontanti. Mindu Chris Said sar Segretarju Ġenerali l-ammont ta' ħaddiema full-time u part-time naqas minn 250 għal 80. L-istamperija tal-Partit se tieqaf mill-operat tagħha mit-22 ta' Settembru, filwaqt li dawk li jikdbu fil-Mumentu Nazzjon se jagħmlu xogħolhom b'xejn. Il-programmi fuq l-istazzjon Net TV se jonqsu drastikament u DJs li jaħdmu ma' Radio 101 se tonqsilhom il-paga bi 30%. Dan kollu jikkuntrasta dak li qal Simon Busuttil nhar it-tlieta waqt attività f'Marsa Skala. Il-Partit Nazzjonalista qed jissaħħaħ wara telfa elettorali storika.